Kull ma jmur f'pajjiżna l-qatt fost iż-żgħażagħ qiegħed jonqos. Iżda mhux biss. Anke l-ħajra ta' dawn iż-żgħażagħ li jidħlu fid-dinja kummerċjali u imprenditorjali qed tiżdied ukoll. Bħala parti mill-kampanja li għandha lan li toħloq kuxjenza biex il-ġenerazzjoni żagħżugħa tersa iktar lejn l-imprenditorija, ittella seminar bl-isem ta' Getting It Right, a Youth to Business Encounter, b'kollaborazzjoni bejn l-Ewroparlamentari Mirjam Dalli, il-Kamra tal-Kummerċ u l-AGE. Intqal li l-problema li ħafna miż-żgħażagħ jiffaċċjaw biex jiftħu negozju jew li jkunu parti minn dan is-settur huwa li jkollhom nuqqas ta' kuraġġ u l-biża' li n-negozju jista' jfalli. Madankollu hemm diversi soluzzjonijiet. Id-direttur tal-kumpanija Mighty Box, Marvin Zammit, fisser li biex joħolqu logħba ġdida huma kellhom jużaw sistema magħrufa bħala crowdfunding. Mela il-crowdfunding hija sistema more or less ta' pre-ordering qisu fejn inti jkollok il-prodott tiegħek u tipprova tikkonvinċi lin-nies biex jixtruh qabel ma inti tkun attwalment ipproduċejtu. Jiġifieri inti tnedi campaign fuq l-internet, tissettja page bil-prodott tiegħek, tagħmel video fejn tispjega lin-nies kif fiex x'involvi l-prodott tiegħek, x'se jieħdu tal-lituk il-flus. Zammit spjega wkoll li l-ambizzjoni hija importanti ħafna. Għanna fil-fatt mit-target tagħna kien oriġinarjament li nġibu $20,000 biex nipprintjaw 1000 kopja tal-logħba u fil-fatt spiċċajna wara xahar kellna $346,000 investiti fil-proġett u kien hemm xi 5,000 persuna li xtraw il-logħba. Nikolaj Livori, il-kap eżekuttiv tal-YoBetit.com, fisser li s-settur tal-gaming f'pajjiżna qed jiġbed l-interess ta' ħafna Maltin li jiftħu kumpaniji f'pajjiżna. Issa ċew ħafna kumpaniji barranin li diġà fetħu hawnhekk li huma gaming, però dawn trejnjaw il-Maltin issaċ. Aħna l-Maltin issa trejnjajna konna riżorsi ta' daw il-barranin, issa għandna kapaċità li niftħu rasna, tinsix li għandna liċenzja minn Malta stess, għandna università tajba, għandna ħafna nies fl-IT, jiġifieri it's give and take as such. L-Ewroparlamentari Mirjam Dalli qalet li s-suġġerimenti u l-proposti li se joħorġu minn dan is-seminar se jkunu diskussa mal-Ministeru għall-Edukazzjoni, mal-Ministeru għall-Ekonomija, Intrapriżi u Negozji żgħar kif ukoll mal-Kummissjoni Ewropea biex tittieħed azzjoni wkoll fuq livell Ewropew. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borċ qal li l-Kamra tal-Kummerċ qiegħda hemm biex tikkolabora ma' min lest li jgħin lill-imprenditturi f'pajjiżna.